Bdiet uffiċjalment il-21 edizzjoni tal-Maratona Oħloq Bissima, maratona li ser tibqa' għaddejja sal-Ħadd sabiex jinġabru l-flus bris is-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl kemm f'Malta f'Dar San Giuseppe kif ukoll fil-missjonijiet barra minn Malta fil-Peru, fil-Pakistan u fil-Filippini. Aħna ovvjament ngħinu l-tad-dar imbagħad il-dawk ta' barra minn hawn, ġifieri fis-sens il-missjoni tagħna qiegħda Malta wkoll. Proġett sabiħ ħafna li ilu ġej mill-fundatur tagħna Musur de Piro hija id-Dar San Giuseppe. Ġifieri li trabbi tfal illum kulħadd jaf xi sfida, apparti l-affarijiet bażiċi ta' kuljum, ġifieri jieklu, jilbsu. Imma hemm sfida ħafna ikbar biex trabbihom jikbru bil-valuri, ikollhom biex ngħidlek il-motiv għall-ħolma fis-sens li jistgħu jaspiraw għall-futur. Ġifieri kemm nixtiequ li intuhom l-aħjar possibbli bħal kull tifel ieħor tad-dinja li joħolmu li jkollhom futur sabiħ. Ġifieri bħalissa ħeġġi l-eżamijiet, ġifieri tibda tara r-riżultati sbieħ aħna nenfasizzaw ħafna fl-iskola, intuhom ħafna għajnuna, u tibda tara ħafna riżultati vera sbieħ li s-soltu qishom ma nilqgħux u llum qed nilqgħu hija kuraġġ enormi. Ġifieri nixtiequ ngħinu ħafna. Father Luis Mallija spjegalna kif il-missjoni tagħhom fil-Peru tkatret ukoll f'Kuba fil-waqt li mill-Filippini qed imorru l-Vjetnam. Is-sena li għaddiet bil-flus li nġabru waqt il-Maraton Oħloq Bissima inbniet klinik u din is-sena lagħnu li jinħoloq fond biex il-klinika tkun attrezzata b'aktar fondi u tkun tista' tgħin lil-fqar kollha li jmorru għall-għajnuna. Proġetti ieħor li jinbnew djar fil-Filippini għal familji fqar li qegħdin fix-xifer li jispiċċaw bla dar, dawk li jgħixu fid-djar tal-kartun kif ukoll dawk li qegħdin bla saqaf fuq rashom. Proġetti ieħor importanti huwa dak tal-edukazzjoni li ħafna nsara ma jkunux eliġibbli għaliha. Kemm nixtieq li hekk il-ferħ li aħna għandna ġew bit-tant volontirja li qed jaħdmu biex noħolqu Bissima tkun fuqkom ukoll. U meta tit Bissima tkun ħaġa waħda, qisu bħal ġib is-sema l-art. Il-wiċċ Alla jitħaq u jitbissem quddiem kulħadd, anke dawk fil-bżonn. U aħna nkunu parti minnha. Din il-maratona ser tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet ewlenin fosthom Net Television u kulħadd huwa mistieden jattendi Dar San Giuseppe f'Santa Venera fejn ser jiġi offrut ikel u xorb waqt li tintwera l-maratona fuq big screen.